Fir-rapport dwar in-nuqqasijiet fl-isptar Mater Dei, John Dalli stqar li m'hemm ebda raġuni loġika li il-qasam tas-saħħa wasal għall-istat li hu. Fid-dawl li hu stess kien ħejja pjan ta' ħidma għall-isptar. Għal xi raġuni twaqqaf. Dawn ir-riformi li nabdejt fit-2008 illi huma l-istess affarijiet li qed nissuġġerixxi llum. Kom bdejtu jiena dan kollha. Ta' kien hemm xi bravu illi waqqaf. Kieku ma twaqfux daw komplu għaddejjin fuq l-istess ritmu. Forsi qegħdin f'sitwazzjoni ħafna ħjar li għandna. Barra minn hekk fl-2011 kien ikkummissjonat ir-rapport John Hopkins li sewa lil Maltin u 20,300,000 euro u li ġie abbandonat wara li kien ippubblikat. Ma kien hemm ebda struttura ta' maniġjar finanzjarju fl-Isptar Mater Dei fl-2012. F'din is-sena ma sar ebda kontroll dwar il-ħidma operattiva tal-isptar li tammonta l-230 miljun euro. Ma kien hemm ebda pjan ċara l-kura b'xejn sostenibbli. Ma kien hemm ebda pjan li jirregola l-kontratti ta' kredituri li jiġġeddu sena b'sena u li swew 25 miljun euro. Ma sar ebda stock taking fuq mediċini u għodda medika u ma kien hemm ebda kontroll fuq xiri eċċessiv minn konsulenti. Għalta xi jirriżulta? Jirriżulta li għandna ħafna affarijiet li m'għandniex bżonn. U m'għandniex dak li vera finalment ikollok bżonn. Is-sara tal-ħaddiema u allowances ammontaw għal 37 miljun euro. Ma kien hemm ebda forma ta' management fuq il-pagi tal-ħaddiema li ammontaw għal 105 miljun euro. Ma kienx hemm sistema li bija konsulenti tobba u infermieri jirrapportaw għax-xogħol u jimmarkaw fix-xejn jitilqu. Kien hemm każijiet fejn l-istess spare parts ta' apparat inxtara bi prezzijiet differenti. F'każijiet oħra ħaddiema taċ-ċivili tħadmu b'kundizzjonijiet differenti mit-tender u ħlasijiet tax-xogħol issuperaw l-ammont miftiem fil-kuntratti. Barra minn hekk saru trasferimenti ta' għodda medika li tiswa ħafna flus minn dipartiment tal ieħor bla awtorizzazzjoni u ma kien hemm xejn li jippreveni serq ta' apparat. Ir-records finanzjarji juru li hemm b'110 miljun euro f'apparat waqt li fl-inventarju hemm 67 miljun. Apparat mediku kien jinkera b'xejn jew bi prezz baxx ħafna lil sptarijiet u kliniċi privati. Eżerċizzju ta' maniġjar ta' flus kien beda jitfassal fl-2010, iżda dan ġie abbandonat għall-ebda raġuni valida. Fl-aħħar tal-2012 Mater Dei kellu inventorju ta' 5,200,000 euro fi prodotti farmaceutiċi u għodda medika. Iżda din hija biss somma teoretika, kif ma saret ebda forma ta' stock taking. It-tenders għal prodotti mediċi ma kienux isiru kif suppost. Ħafna drabi il-management ikun informat li ħajs jiskada kontratt xi 3 xhur qabel jew 4 xhur qabel. Illi assolutament mhux ħin biżżejjed biex tagħmel il-proċeduri neċessarji illi tevalwa x'kienet isir, illi tevalwa x'għandek bżonn fil-futur u tagħmel tendering process sura allura awtomatikament ma tistax tagħmel mod ieħor bil-fors ikollok testendi mal-kuntrattur illi hemm diġà. U l-kuntrattur li diġà jiġi l-istess kuntratt. L'unika differenza taf xi tkun il-prezz jolla b'3% kull sena. Fl-istess sena f'Mater Dei ġew ikkonsmati bi 43 miljun euro fi prodotti farmaceutiċi u għodda medika, f'ambjent li ġie deskritt bħala free for all mingħajr ebda forma ta' kontroll. John Dalli sema każijiet ta' mħażen kbar mimlija mediċi out of stock. Għaw bis-seb f'dan l-isptar. Mhix nipponta subajja għal dak ieħor, ma dir realtà. Għaw inventarji illi tmur tiftaħ kamra u ssib mijiet tal-eluf ta' mediċina u supplies expired. Semma wkoll il-mentalità tal-ħażna tal-mediċini f'każ li jinqala xi ħaġa u l-mod li bih kienu jiġu evalwati l-mediċini out of stock. Illi dik kienet ibbażata fuq xikku smajt is-sena l-oħra, minflok x'għandi bżonn is-sena d-dieħla. Issa s-sena l-oħra jista' jkun għandek popolazzjoni ta' nies li mitu nofshom. Is-sena d-dieħla għandek popolazzjoni differenti. Barra minn mediċini differenti minn dak li użajt is-sena d-dieħla. Ir-rapport imħejji minn John Dalli juri li s-sistemi teknoloġiċi fl-isptar kienu skaduti u kienu jingħataw bi prezz sola. Preżentement f'Mater Dei hemm 534 shift differenti, imqasma bejn 3242 persuna. Aktar minn nofs dawn ix-xiftijiet huma mqasma bejn gruppi ta' 10 persuni jew inqas.
Kien hemm okkażjonijiet meta operazzjonijiet ma bdewx fil-ħin għaliex it-tim mediku beda xogħol f'ħinijiet differenti.